L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa kompla joħroġ fil-beraħ il-qasma fil-Partit Nazzjonalista wara li ħareġ jagħti ħajr pubblikament lill-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista iżda għażel li jħalli barra lill-kap attwali tal-Partit Adrian Dalija. David Casa magħruf għall-appoġġ tiegħu lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil mar fuq Facebook biex jirringrazzja lil dawk li b'xi mod kienu ta' għajnuna għalih biex reġa' tela fil-Parlament Ewropew. Fi 3 messaġġi separati, Casa taħaj lill-volontira tiegħu lill-blogger Daphne Caruana Galizia u messaġġ ta' ringrazzjament speċjali lill-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Eddie Fenekadami, Lawrence Gonzi u Simon Busuttil li qal li mar jiltaqa' magħhom. Madankollu David Casa ħalla barra mir-ringrazzjament tiegħu lill-kap nazzjonalista Adrian Dalija. B'reazzjoni kienu mijiet in-nazzjonalisti li esprimew ir-rabja tagħhom, inkluż dawk li tawh il-preferenza tagħhom għan-nuqqas tiegħu li jagħti ħajr lill-kap tal-partit. Fakruh li m'għandux jinsa li kien Dalija li ħareġ u għalih u kemm beka fuq il-WhatsApp għal-voti. Partitarji ta' Dalija qalulu li l-Partit Nazzjonalista qed jisfaxxa fix-xejn kawża ta' persuni bħalu li bemilhom qed ikomplu jifirdu lill-Partit Nazzjonalista. Jien tajtek in-numru 1 iżda qed jiddispjaċini għall-mewt. Int wieħed milli qed tofroq il-partit. Ma jiddispjaċinix li tajtek in-numru 10 u darb'oħra qas numru ma nagħtik. Dawn kienu biss ftit minn aktar 400 kumment ta' partitarji nazzjonalisti li sfaw imweġġa u ddisgustati bl-imġiba ta' Casa. Kandidat nazzjonalist għal kunsill lokali ta' Ħażebbuġ qallu "It is very unfair not mentioning the party's present leader, Dr. Adrian Dalija, in your post. Leaves so much to be desired." Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.